It-tielet opra ta' ħniena li l-Mulej hija titina illum hija din libbes il-minu arwien. L-arwien m'għandux dinjità. L-arwien m'għandux min jieħu ħsiebu. L-arwien m'għandux min japprezza d-dinjità tiegħu. Għalhekk x'nagħmel meta niltaqa' ma' persuni li d-dinjità tagħhom sfat mafġa? X'nagħmel meta niltaqa' ma' persuni li spiċċaw mwarbin kif jgħidilna eżatt Papa Franġisku li ġew użati u mwarbin u mwadbin? Ejja nurihom ħniena, ejja nara fil-kapaċitajiet tagħhom, ejja nagħmlilhom kuraġġ ħalli jħarsu l-quddiem, ejja nitlob magħhom, ejja ninkoraġġihom ħalli jkomplu jfittxu l-Mulej u fuq kollox ejja ngħinhom biex bl-imħabba t'Alla jaħfru lil min warrabhom, il-min ġabhom f'din is-sitwazzjoni. Għalhekk Mulej nitolbok għejni ħalli meta niltaqa' ma' xi ħadd li ġie mwarrab, ma' xi ħadd li ġie imġenneb fil-ħajja, nagħtih dik il-kelma ta' kuraġġ u ngħidlu ejja għand Ġesu għaliex Ġesu qiegħed hemm biex lilek jagħtik id-dinjità tiegħek. Għax wara kollox mhux int li tafda Ġesu, però ftakar li qabel din il-pass importanti huwa Ġesu li jafda fik. Grazzi Mulej.